l-imbit, kollu bil-ċip, da sigaret, kollu bil-wita. U f'din id-dinja ġejt u bekk irrid imbagħdi jien il-ħati, imma kif is-soq minn wara dar tiġġudikani. Ħaresna għallejna wara naqa fejn qegħdin sħaba numru 9 għaliex fija il-pjaċir. Ħaresna sewa u wara naqa kif iftaħ l-abtit u ħallik milli tkun naiv għaliex inti tara illi naħbu din il-verità. Arroganza mafjuża, korruzzjoni familjari, il-gost tal-fejqan fuq karta imċabsa, sustanza medikali, ignoranza grassa. Sħaba numru 9, il-post li nirrilassa, sistema provokanti, kulħadd bl-opinjoni. Pass il-fuq mis-seba sema namlu osservazzjoni. Sħaba mnaqxa 9 u sibna soluzzjoni. Fuq sħaba numru 9 kolla qegħdin, fuq sħaba numru 9 hawnhekk kollha miġburin. Fuq sħaba numru 9 kolla qegħdin, fuq sħaba numru 9 hawnhekk kollha maqudin. Fuq sħaba numru 9 kolla qegħdin, fuq sħaba numru 9 hawnhekk kollha miġburin. Fuq sħaba numru 9 kolla qegħdin, fuq sħaba numru 9 hawnhekk kollha maqudin. M'għandix għalfej min hawn inqum, irrid nibqa' hekk naħseb sal-aħħar jum. Taħħajt mennu taf li għandi raġun, ħafna jgħidu li taf xi tagħmel qed tinkalla il-pulmun. Naf li jista' jkun imma qed nieħu pjaċir, fuq sħaba numru 9 il-fuq qed inħoss ninti. Ingawdu kemm nifilħu għax iż-żmien qasir, kollha ngawdu flimkien nagħmel amana intik parir. Għaxa kollha bit-bissima mhux għax qegħdin taħt l-effett, għax qegħdin ma' Mary Jane mhux qegħdin ma' Chris Donnet. U qegħdin ma' klikka li lilhom inġib rispett, kollha bil-qeda nifurma ġudu bejnietna ndawru sigarett. Infaqaw il-beat, tibda tisma' xi ċabċipa, unbat li x-xemħ għedina ħalli ħajjixel il-pipa. Aw ma tarax xajd li dej mux ħatara xi teqliba, hawnhekk fuq sħaba numru 9 daħna fejn trid issiba. Fuq sħaba numru 9 kollha qegħdin, fuq sħaba numru 9 hawnhekk kollha miġburin. Fuq sħaba numru 9 kollha qegħdin, fuq sħaba numru 9 hawnhekk kollha maqudin. Fuq sħaba numru 9 kollha qegħdin, fuq sħaba numru 9 hawnhekk kollha miġburin. Fuq sħaba numru 9 kollha qegħdin, fuq sħaba numru 9 hawnhekk kollha maqudin. Dan ukoll ma rrid f'dan il-post sama mod nibqa' fuq sħaba numru 9 hawnhekk jiena paxxut, hawnhekk kollha maqudin. Hawnhekk ħadd ma jista' jinfiska x'qed niflowt jew fuq id-danna f'idejna għandna tazza freska. Hawnhekk aqqas tkun taf kif is-sija tgħaddejjin, ix-xemx taraħħa witt viċin għajnejk ikunu imbexqin kollha bit-bissima. Kif nirrakkontaw xi storja xi ġrajja ta' tfulitna li f'ħajjitna tibqa' memorja. Fuq sħaba numru 9 mhux qegħdin il-bot mill-ismewwiet, hawnhekk familja waħda illi nevitaw l-inkwiet. Il-ġlied qatt ma jkun ħasla qaw imħabba bl-evidenza, kulħadd toħobb il-kulħadd meta xi ħadd ikun fil-preżenza. Ma niġġudikawx mill-apparenza, hawnhekk mimlijin bit-tattusa x'aħna nibżgħu minn persuna wieħed, dak illi għandu l-flus, dak illi jitkessaħ li jkun irid li jagħmlu l-wisa. Dak mhux aċċettat fuq sħaba numru 9.